Semmejt darbtej li ma tħallasx, ta' xiex għadek ma tħallasx, u ta' xiex ma tħallsux id-daw n-nies l-oħrajn. Sewa. Jiena, mela, nitkellem fuq l-oħrajn iktar. Yeah. Il-Mediterrane Film Festival, il-Johan Film Festival. Nizlu n-nies biex tuwom l-awards. Nies daqxej magħrufi, bħalma nafu kollha barranin, fil-Maltin ma kienx hemm. Dawn kien hemm xi pakkett finanzjarju. Sewa? Mhux qed ngħid kollha, għax ma nafxux kollha. Hemm uħud. Kemm li taf inti? Ma nistax ngħid. Alright, ma nistax ngħid. Iktar minn waħda jew tnejn. Għalija waħda diġà ħafna. Għax dan il-wieħed hija waħda hija magħrufa. Jiġifieri biex il-magħrufa ma tħallsix ma nasibx li rafa ma nqas tagħha tħallsu. L-artistic director għadha ma tħallsitx. L-artistic director tas-serata ma tħallsitx. Tal-film festival hija artistic director ta' film festivals barra minn Malta. Sewa. Issa jekk jiġi jfittixni jgħidli li ħallasnija ġimgħa qabel li għatta inti. Xorta ħallas ta' 5 xhur wara, alright? Xorta skandlu ġo pajjiż normali. U dik qed tiġri wara milli taf inti biex titħallas? Milli naf jien iwa wkoll jista' jkun qalet li jiddispjaċiha li qatta ddilijat ma' daw tip ta' nies. U inti ma' dil-persuna għandek kuntatt dirett? Le. Allora kif taf li qalet ta' dil-ħaġa? Għax is-sors tiegħi nafdaw. Wax ħadd tagħha? Iva. Sewa, mela, kien hemm numru ta' nies li daħlu għal-Mediterrane Film Festival biex joġew biex jagħtu s-servizz bħal din l-artistic director, jew kellha jkunu xi diretturi, atturi u Kien hemm atturi u diretturi u filmmakers li tawhom l-awards best screenplay, best cinematography u hemm min għadu ma tħallas. Sewa. Dakinhar semmejta qalu we're going to solve this problem. U dakinhar tal-laqgħa mal-Prim Ministru includate il-grant beneficiaries bħali, rebate applicants bħal Abigail, bħala ħaddieħor, għallu we're going to solve fucking it. Mela, tlaqna?